Hekk kif l-ewwel ġimgħa tax-xahar minn quddiem ir-residenzi tagħna jinġabru l-fliexken u materjal ieħor ta' ħġieġ tkomplu l-konfużjoni fost il-familji. Dan kif ir-residenti għadhom ma jafux kontenituri għandhom jużaw biex fihom jinġabru l-prodotti tal-ħġieġ. Fil-jiem li għaddew, il-kumpanija Wayserv dit qassam kontenituri li suppost għandhom jintużaw għal dan il-għan. Madankollu, minħabba l-fatt li mhux kull residenza laħqet ingħatat dan il-kontenitur, il-familji ma jafux kontenituri għandhom jintużaw. Net News insab informat li kien hemm kunsilli lokali li suġġerew lir-residenti tagħhom biex jużaw borossuwed tal-iskart fil-waqt li oħrajn issuġġerew kontenituri aktar sodi bħal xi kaxxa tal-injam. Madankollu u f'nofs din il-konfużjoni, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava, tefa r-responsabilità fuq il-Kunsilli. Fil-fatt f'komunikazzjoni bil-miktub u qal lill-Kunsilli li se jżommhom responsabbli ta' kwalunkwe spejjeż. Il-pożizzjoni ta' Fava urtat lil ħafna kunsilli lokali, kemm dawk immexxija minn maġġoranza Laburista kif ukoll lil dawk b'maġġoranza Nazzjonalista li qed itennu li qed jagħmlu minn kollox biex jgħinu lir-residenti u għalhekk mhux ġust li jitfa' ir-responsabilità fuqhom.